naħsbu li kien ħoloq Jake fil-ħajja qasira li kellu dejjem ħaseb fil-volontarjat. Ġie apprezzat, nemmen li ismu mhux se nintesa' qatt għall-volontarjat. Wirt ta' mħabba u ispirazzjoni għal ħaddieħor, il-ġenituri ta' Jake Vella, Josie u Mariska Vella hekk jiddeskrivu lil binhom u ma kienu preżenti fl-inawgurazzjoni tal-5 ċentru għal volontarjat f'Raħal Ġdid, b'rikonoxximent għal binhom Jake Vella. Dan huwa l-ewwel ċentru fin-naħa t'isfel ta' Malta mmexxi miċ-ċentru tal-volontarjat tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat. Dan huwa il-5 ċentru tal-volontarjat li qed jinfetaħ din is-sena, ċentru li ħajkun qed jagħti servizzi wkoll tajjeb 24/7 sabiex ikunu jistgħu laqdiet jiltaqgħu bħala spazji differenti biex ikunu jistgħu jkomplu bil-ħidma tagħhom. Wara l-Belt, ir-Rabat, Birkirkara u x-Xewkija Fawdex, dan ta' Raħal Ġdid se jkun ukoll ta' servizz għall-laqdiet partikolarment dawk żaru medji li jiddependu minn din it-tip ta' faċilità għall-operat tagħhom. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia qalet li ċ-ċentru għall-Volontarjat Jake Vella huwa simbolu ta' solidarjetà, inklużjoni u rikonoxximent tal-ħidma volontarja li tbiddel il-ħajja tan-nies. Żiedet li huwa wkoll messaġġ ċar li l-Gvern qed iwettaq il-wedit tiegħu fil-prattika billi jinvesti fil-persuni u fl-ispazji li jagħtu valur miżjud lill-pajjiż. Qalet li l-memorja ta' Jake se tgħix f'dan il-post bħala ispirazzjoni kontinwa għal kull min jażel li jagħti minn ħinu għal ġid ta' ħaddieħor. Laqdiet li jixtiequ jibbukjaw iċ-ċentru għal volontarjat Jake Vella għandhom jużaw is-sistema ta' online booking. Permezz ta' dawn iċ-ċentri qed ikomplu jinħolqu aktar spazji moderni u aċċessibbli għal laqdiet volontarji biex ikunu jistgħu jkomplu jagħtu sem prezzjuż lill-komunitajiet tagħna.